Mir-raħal żgħir ta' Kerċem għal 13-il sena isqof ta' Għawdex, id-djoċesi ta' ftit anqas minn 30,000 ruħ waqt ras imbras l-isqof Mario Grech. Issa b'kariga importanti maħtur mill-Papa fis-Sinodu tal-Isfijiet u fl-aħħar ġimgħat beda jipparteċipa attivament f'diskussjonijiet li jolqtu l-kontinent vast tal-Amerika t'isfel fejn hemm 500 miljun Kattoliku. Ras imbras. Eccellenza, grazzi tal-li ġej tal-programm Ras imbras. Minn 30,000 ruħ għal 500 miljun ruħ. Hemm qabża mhux kollha responsabbli inti minnhom daw il-500 miljun ruħ, imma ir-realtajiet tal-Amazonja mhumiex ir-realtajiet ta' Għawdex. U dak huwa s-sabiħ tal-Knisja. Illi għandek Knisja tieqa miftuħa fuq id-dinja. Mentri fiċ-ċukun tagħna, ġveru ċ-ċukun tal-Gżira ta' Għawdex, tal-Gżejjer Maltejn, il-viżjoni tista' tkun daqsxejn magħluqa, mentri li tkun f'uffiċċju bħal dan li assenjali il-Papa jien nara li tagħtini l-possibilità li nista' napprezza iktar il-ġmiel tal-Knisja Universali. Però r-realtà ta' nuqqas ta' assisin qed tinħass mad-dinja kollha, tant li fis-Sinodu fit-tmiem il-ġimgħa rrakkomandajtu li fl-Amazonja jkun hemm assisin miż-żewġin. Spjega ħili daqsxejn di x'aħna ngħidu qegħdin nitkellmu dwar assis li jiżżewweġ, dwar xi ħadd li jkun miżżewweġ diġà u jsir assis? Li semmejt inti ġifri l-ixxu tal-nuqqas tal-vokazzjonijiet li mhijiex biss ħtieġa tal-Knisja fl-Amazonja imma l-Knisja kullimkien, anke fl-Ewropa, biex ma ngħidx anke f'pajjiżna. Il-Knisja tipprovdi għal karba tal-poplu tagħha. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar dan huwa s-Sinodu li eżerċizzju ta' Knisja li tisma' u tara kif tindirizza l-ħtiġijiet. U fuq dan il-punt kienu mhux ftejt dawk l-isqfijiet u anke lajċej li ħadu sehem fis-Sinodu illi semmew dan il-bżonn. Ġifieri għandek Knisja nieqsa ħafna mill-ministri, mis-saċerdoti, tant li jitkellmu minn pastorali ta' żjajjar. Ġifieri m'għandekx saċerdoti li jieqaf f'komunità, imma forsi iżura darba f'sena. Ġi għandek komunità li laqqas qed ikollha m'għandix is-sagramenti. assis magħha biex M'għandix is-sagramenti. Amministra s-sagramenti. Imma qegħdin nitkellmu, spjega ħili ftit, ġifieri anke assis li jkun diġà assis jista' jiżżewweġ. X'inhi r-rakkomandazzjoni eżatt? Ġifieri il-Ministru tas-Saċerdot u l-valur taċ-ċelibat għadhom preżenti fil-ħsieb tal-Knisja. Però biex tindirizza l-ħtieġa tal-poplu fl-Amazonja, l-isqfijiet ħassew illi wasal il-bżonn. L-ewwel net illi jkun hemm iktar ministeri għax aħna mmorru mill-ewwel fuq il-qassis. Imma hemm ħidmiet oħra. U f'dan il-ministeri hemm rwol importanti tal-mara. Jiġifieri waħda mit-temi prinċipali għalija, number one mhux is-saċerdozju miż-żewweġ, imma number one hija l-ekoloġija, il-Knisja li tisma' l-karba tal-art, il-karba ta' dawn il-popli indiġeni illi huma kalpestati tajjeb, imbagħad hemm ir-rwol tal-mara li hija xi żvilupp importanti ħafna. Però l-mara ilha l-Knisja tiegħha rwol importanti. Hemm iktar. Hemm spazju fejn nistgħu nimerħu iktar u mhux li tagħtiha imma li tirrikonoxxila. Tajjeb, ġifieri aħna nitkellmu biex anke għall-benefiċċju tas-semmija fejn qabel biex intik eżempju ngħidulhom il-ministeri tal-akkulitat u l-elettorat li qabel kienu jingħataw biss lil dawk li sejrin jirċievu il-Ministeru Saċerdotali. Is-Sinodu qed jipproponi għax għadna fuq livell ta' proposta li dawn il-ministeri jingħataw ukoll lil-mara. Ħanerġa' nieħdok fuq il-punt ta' saċerdozju, saċerdot li jkun miżżewweġ. Għaliex fl-Amazonja biss? Din hija realtà ta' nuqqas ta' vokazzjonijiet li teżisti anke Malta, hija realtà ta' Malta wkoll. Seminaristi fis-Seminarju ta' Malta toddhom f'kemm trot salib, parroċċi sħaħ, kappillan biss, kważi ma jkollux assisin min jgħinu. Jiena informat is-Seminarju ta' Għawdex 4 seminaristi jekk missejjer żball. Ġidi problema. Le, żomda xi Seminarju ta' Għawdex għandna 13. 13. Però xorta mhuwiex xi numru
Pero ħanajdlek f'popolazzjoni ta' 30,000 li semmejt fil-bidu li jkollok seminarju bi 13 seminarista hija grazzja kbira minn Alla u jiena rikonoxxenti ħafna lejn din il-Knisja li Lura l-mistoqsija, għaliex l-Amazonja biss, mhux f'partijiet oħra tad-dinja? Għaliex is-sinodu kien dwar il-Knisja fl-Amazonja. Ġifieri kien sinodu dwar reġjun partikolari. Tara li tista' tiġi jekk tiġi aċċettata mill-Papa din ir-rakkomandazzjoni tista' tinfetaħ tinfirex għal reġuni oħra? Ħanajdlek m'hemmx xejn ġdejt ta'. Ġifieri l-ewwel kienet diġà prevista fil-liġi tal-Knisja illi jekk isqof irid għandu każ ta' saċerdot li huwa miżżewweġ u kandidat għas saċerdot li huwa miżżewweġ seta' jitlob dispensa minnant il-Papa permess speċjali u jagħtih. Jeżistu wkoll assissin Anglikani li mbagħad daħlu fil-Knisja Kattolika u huma miżżewġin. Xejn ġdejt għal kollox. Imma issa illi qed nikkontemplaw li jkun hemm ukoll irġiel li għandhom il-familja imma jkunu għamlu esperjenza ta' djakunat permanenti, dawk jistgħu jiġu wkoll ammessi għal presbiterat għas saċerdozju. Għad-domanda tiegħek jekk din tistax tinfirex jiena ma npoġġi l-ebda limitu. Ġifieri il-Knisja hija ħaġa dinamika. Dinamika wkoll għaliex hemm l-Ispirtu talla. Is-sinodu huwa esperjenza ta' smieħ anke tal-Ispirtu talla. U jekk l-Ispirtu talla, l-Ispirtu Santu jillumina l-Knisja illum, fis-sena tal-lum, illi hemm bżonn nagħmlu dawn it-tibdiliet għaliex għandna nagħmlu ir-reżistenzi. Ir-rwol tiegħek bħala prosegretarju ġenerali tas-Sinodu tal-Ispir, dan qed iħejjik essenzjalment biex tkun segretarju ġenerali tas-Sinodu s-sena d-dieħla. Xi tqis bħala l-akbar sfida li għandha quddiem għall-Knisja Kattolika? Is-sinodalità xi fisser, jifieri li l-Knisja timxej flimkien u tkun Knisja li fija hemm spazju illi kulħadd isemma il-vuċi tiegħu. Sissa is-sinodu huwa tal-isqfijiet li jiltaqa' kull 3 snin. Ma jkunx hemm sinodu speċjali bħalma kien dan ta' l-Amazonja, imma apparti li din hija mixja li trid issir ukoll fil-Knisja kollha kemm hi. U diġà hemm il-partiċipazzjoni ta' dawk li mhumiex isqfijiet. Ġifieri niftakru fis-sinodu tal-familja, is-sinodu dwar iż-żgħażagħ ikun hemm kwestjonarju. Il-Papa Franġisku ried li tidħol din il-prassi jindbat kwestjonarju mad-dinja kollha u il-bażi issemma il-vuċi tagħha. Sallum dik il-vuċi tasal permezz ta' l-isqfijiet u ftit partiċipanti lajċi. Jien nara li dak jinfetaħ iktar u nkunu Knisja illi miexja ma' żmien u miexja wkoll skont it-tnebbieħ tal-Ispirtu Santu għallum. Issir il-kritika l-Knisja xi kultant li taf tkun politika żejjed tindaħal. Anka f'Malta hawn nies li jgħidu li l-isqof m'għandux jitkellem fuq ċertu kwistjonijiet materjali, anzi meta jitkellem jieħduha bi kbira u jittimbraw ma' xi partit politiku. X'in l-opinjoni tiegħek? Ħanejlek, ġifieri aħna s-sinodu kien dwar l-Amazonja u t-tema prinċipali kienet l-ekoloġija. Kien hemm rappreżentanti minn Nazzjonijiet Uniti fis-sinodu, pereżempju, u jien smajthom jistaġbu kif il-Knisja għandha l-kuraġġ tesprimi ruħha, tirrifletti dwar tema li mhijiex strettament spiritwali, l-ekoloġija. Midin ngħidu l-ekoloġija għandha wkoll dimensjoni soċjali, ekonomika u politika. Daqshekk qed nindaħlu fil-politika u l-Vanġelu huwa ħmira illi jaħmi, isajjar, jimmatura lill-bniedem, lis-soċjetà. Id-dmejr tal-Knisja u li xandar il-Vanġelu li bittama li ittejjeb il-ħajja soċjali tal-bniedem tal-lum. Titli fil-Knisja tal-lum il-ġurnata, bażiliki, titli ta' Monsinjuri, għadhom importanti daw. Ifimni, titmur kas għal kas, ġifieri altru l-Knisja f'post u altru l-Knisja fl-Amazonja, altru l-Knisja fl-Ewropa u altru l-Knisja fl-Amazonja. Il-kas ta' Malta, fis-sajf li għadda kellna numru ta' parroċċi li nataw titli. Ara jiena naf l-Arċisqof, aħna naħdmu ħafna flimkien u jien
nafu nista' nimmaġina x'għandu fuq il-platt tiegħu. U allura għandi fiduċja illi fl-għażliet li huwa jagħmel ikollu ir-raġunijiet tiegħu, mhux bniedem irresponsabbli iblaħ. U allura jien nirrispetta l-għażliet li huwa jagħmel. Però kien hemm ċertu komunitajiet li qalu tajjeb ħadu gost għax il-Knisja tagħhom ingħatat dak it-titlu, ma mbagħad ikollok il-kritika min-naħa l-oħra li jisma' ma l-Knisja dawn l-affarijiet. Le, jiena x'qed ngħidlek, l-isqof żgur mhux ta' dawn l-affarijiet. Għandu viżjoni li tmur lilin, imma nerġa' ngħid, nemmen li fid-deskrizzjoni pastorali tiegħu jaf jagħmel id-deċiżjonijiet f'waqthom u f'ħinhom. Ħanet Dr. Għawdex, 30,000 ruħ, dioċesi jagħmel sens li Għawdex jibqa' dioċesi għal 30,000 ruħ? Jagħmel ħafna sens. Għaliex? Hija realtà ġifieri apparti li hija gżira, tajjeb, il-fatt li għandek dioċesi tal-miżura tal-qis ta' Għawdex hija miżura umana. Jien wara 14 sena isqof dik id-dioċesi. Għandi esperjenzi sbieħ ħafna, esperjenzi personali, pastorali f'kuntatt mal-individwi. Ma ngħidlekx li nafhom kollha bisimhom, imma naf il-ħafna. U naħseb dik hija aspett importanti f'min ikun ir-raj tal-merħla. Imma meta għandna dan in-nuqqas ta' assessin f'Malta u f'Għawdex forsi s'issa m'hemmx din il-problema. U għalok li f'Malta nibdew nimpurtaw il-qassisin minn Għawdex, issa f'di situazzjoni problema li għandna Malta, realtà forsi mhux daqshekk. Il-kelma jimportaw ma tantx sabiħa ġifieri, però li jkollna din id-dimensjoni kattolika mhix xi ħaġa lanqas tal-lum. Ġifieri fl-istorja kien hemm diversi qassisin minn Għawdex illi kienu anke joffru s-servizz f'Malta. Jien stess. Jiena għamilt snejn nagħti l-kontribut tiegħi fit-Tribunal Ekklesjastiku ta' Malta. U llum ukoll hemm oħrajn, ġifieri li aħna nixxerjaw il-istess jiena fi żmien li jiena għamilt isqof Għawdex stedint assisejn biex jgħalmu fis-seminarju tagħna li jkun hemm dan il-bdejl jiena nara ħaġa ħelti ħafna. U tagħmel ġejt għal kulħadd. L-aħħar mistoqsija, informat dwar se jiġri fiex wasal il-proċess biex jinħatar is-suċċessur tiegħek? Jiena sissa m'għandi l-ebda tarif, nimmaġina li għadhom ħajibdew il-preparazzjonijiet. L-isqof ta' dioċesi suppost jippreżenta 3 ismijiet, jiena dak għadni ma ġejtx mitlub li nagħmlu. Probabbli fil-ġranet li ġejjin inressa il-lista l-Innunzjatura imbagħad jibda l-proċess. U inti bħalissa l-pożizzjoni tiegħek Ruma, Għawdex? Bħalissa jiena jgħidulu amministratur apostoliku, jida jiġri ma għadnejx isqof ta' dioċesi ta' Għawdex, bħalissa hija jgħidula sede vaganti, imma il-Papa ħatarni bħala amministratur apostoliku biex inkun caretaker sakemm jiġi nominat l-isqof tiegħi pratikament. Għaliex jiena nibqa' ibn Għawdex. Eccellenza, grazzi ħafna tal-li kont miegħi il-programm Ras Imbras. Mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7 nofs ta' filgħaxija ssibuna wkoll fuq tvmi u tvm.com.mt. Semilkom.